lil ħadd, ġifieri lil ħadd ma trida ditbatija fuq ħadd, laqqas fuq l-ikbaradu m'għandix edewa, ma ġifieri laqqas fuq l-ikbaradu ma tittara dik it-tip ta' dbatija għax hija kienet kera ħafna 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 ħafna. 6 snin ilu Claudette u żewġha Jonathan tilfu lil binhom Nikolaj, 14-il sena, li sa mit-twelid kellu kundizzjoni rari. L-om qalet li kienu ilhom sena u nofs jafu li ma kellux tama li jfiq. Tiftakar kemm kienet bati tisimgħu jisol bla waqfin. Ma jibda jisol illi idum. Niftakarni ngħid imur f'kamra oħra u ngħid ma rrida tieqaf, imma il-mument li jien rrida tieqaf, naf li biex tieqaf kont naqfu x'ħaq joqqafha. Dik kienet kattiva. Ferħet meta semat li se ssir strateġija l-kura paljattiva ta' tfal għax imġarba u laqat l-idea li se jitwaqqaf servizz bit-telefon ta' 24 sija kuljum. Spjegat li meta l-uliet jinżammu d-dar, servizz bħal dan se jtaffi ħafna dbatija meta l-ġenituri jiġu f'diffikultà. Xi ħaġa oħra li semmiet ħafna Dr. Hermione u ħassejta ħafna kienet tat-telefon 24/7. Dik hija xi ħaġa illallu qas nista' spjega. Il-missier spjega li meta taf li ibnek se jmut u ma tista' tagħmel xejn kienet tkissru. U li ma tista' tagħmel xejn. Ħlif tħalli f'idej il-professjonisti. U ovvjament issa li ħadkun in place li ħadkun parti minn sistema mela definittivament ċertu ħafna mill-familji li sfortunatament jista' il-każ li tmisshom xi esperjenza simili ħajkunu għadin jiggwadanjaw. Fi żmien sena, il-Ministeru tas-Saħħa se jvara l-istrateġija tal-kura paljattiva tat-tfal. Dr. Hermione Andrejevic, il-konsulenta fuq kura paljattiva, qalet li l-mira il familji bit-tfal ikollhom servizz 24 sija kuljum biex ikun x'ħin ikun, ikollhom kull forma ta' għajnuna u serħan il-moħħ.